Is-sors ewlieni wara l-attakki li qed isiru fuq il-Gvern permezz ta' ħruġ ta' informazzjoni selettiva fuq il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri huwa negozjant urtat wara li tilef kuntratt ewlieni fi proċess kompetittiv. Il-ġurnal Orizzont l-erba' żvela kif in-negozjant ewlieni li tefal ġebla u ħeba idu qed juża flusu biex jikseb informazzjoni kontra l-Gvern u jgħaddija lill-Partit Nazzjonalista. Dan bħala tpattija tal-li wara proċess kompetittiv u miftuħ tilef kuntratt kbir f'pajjiżna. Jidher il-kontrattur ma kienx imdorri jitlef kontratti taħt Gvern Nazzjonalista u li rabta bejnu bejn il-Partit Nazzjonalista għada soda tant li Simon Busuttil deru flimkien ħafna drabi. L-Orizzont irrapporta kif mhux minnu li t-tarif dwar it-trust ta' Mizzi u Schembri ingħata l-ewwel il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, iżda kien propju Simon Busuttil li rċieva l-informazzjoni qabilha. Busuttil minflok ħareġ id-dettalji hu għażel il-Caruana Galizia biex tkun il-portavuċi tal-Partit Nazzjonalista u bekk għaddihom lill-blogger nazzjonalista biex tagħmel kapital minnhom. Intqal li din hija t-tattika l-ġdida ta' Simon Busuttil li jingħaqad ma' persuni ma jkunux irnexxielhom ikaxkru li jridu mill-Gvern. Dan anke jekk ir-raġuni wara dan tkun valida u legali biex b'vendikazzjoni jattakkaw lill-istess amministrazzjoni.